Is-sena l-oħra l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's kienet tiġi wissit lil pajjiżna li l-affarijiet mhux sejrin sew, tant li tbassir tagħha dwar Malta kien wieħed negattiv. Fir-rapport li segwa li kien ippubblikat kmieni il-ħamis filgħodu, l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali qalet li l-affarijiet komplew sejrin għall-ar u għalhekk irrelegat lil pajjiżna minn rating ta' A- għal BBB+. Fost il-pajjiżi li jinsabu f'qagħda ta' kreditu aħjar minn ta' Malta hemm il-Kurassaw, iċ-Ċili u l-Omman. Meta kienet josem fil-Breakfast News fuq One, l-ekonomista veteran Karm Farrugia qal li dan ir-riżultat kien xokk kbir għalih. Jien ma kontx qed nistennija is-Standard & Poor's tatna ħasra u ħasra sew. U qed tiġbdilna widnejna biex noqogħdu attenti biex minna lilna sejrin tajjeb u ma nkunu sejrin tajjeb wisq. Il-Ministru Tonio Fenech tefa' responsabilità r-reviżjoni l-isfel tas-saħħa ekonomika ta' pajjiżna fuq l-oppożizzjoni għaliex din ivvutat kontra l-baġit. Madankollu l-ekonomista Karm Farrugia jaħsibha mod ieħor. Kieku downgrading tal-SNP kien fuq ix-short term kont naċċetta imħabba l-inċertezza li kollha elezzjoni ġenerali. Imma sfortunatament id-downgrading sar fil-long term. Jiġifieri l-Standard & Poor's qed tittina ħasra bil-pulit biex ma naħsbux il-ħasra qiegħda li ma naħsbux li l-ekonomija hija aktar soda mill-fatt hi. Esperti fil-qasam jgħidu li r-rapport ta' dan it-tip jieħu xhur biex jitlesta u l-konklużjonijiet tiegħu jgħinu lill-investituri jiddeċiedu fejn ser jinvestu flushom. Fir-rapport tagħhom Standard & Poor's rifaħru l-istituzzjoni politiċi li huma b'saħħithom iżda jgħidu li l-pista d-dejn fuq il-baġit tal-Gvern tiġa qabeż 8%. U l-Standard & Poor's qed tgħidilna illi jekk naslu 10% that is the danger zone li jena sejjaħlu the Maltese cliff. Dwar id-deficit l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali qalet illi minflok 2.3% mwiegħed mill-Gvern dan tela l-3%. Jiġifieri dak is-safety margin li kien ikollna aħna issa spiċċa. L-istess rapport jikkritika lil pajjiżna li għandu rata baxxa ta' nisa jaħdmu. Sa dan it-tant biex jiġġustifika l-qagħda tal-Gvern dwar ir-rapport ta' Standard & Poor's, Tonio Fenech qal li din l-Aġenzija tinsab inkwetata ħafna bl-impenn tal-Partit Laburista li jraħħas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Dwar dan l-ekonomista Karm Farrugia iwieġeb hekk. Il-tort ta' dan ir-riżultat huwa tort tal-Gvern minħabba it-track record tiegħu fl-ekonomija jew inkella t-tort tal-Oppożizzjoni? L-Oppożizzjoni ma jista' jkun qatt. Għaliex l-Oppożizzjoni kienet fid-dover li tivvota kontra l-budget. Anzi, l-Oppożizzjoni qalet illi dal-budget se tħadnu u se tużaħ jekk tkun fil-Gvern xarej oħra.